L-istudenti qed jitħallew f'inċertezza u qed ikomplu jżidulna l-istress. Kienu ħafna studenti universitarji u anke dawk li attendu l-MCAST li kitbu fuq il-medja soċjali dwar is-sitwazzjoni kurrenti f'pajjiżna u kif l-istituzzjonijiet edukattivi li attendu fihom ħallew fis-seħħ id-deċiżjoni li l-eżamijiet isiru fuq il-karta u fil-klassijiet u mhux online. Student partikolari qal li l-każijiet issa komplew jiżdiedu l-università iżda żammet id-deċiżjoni li l-eżamijiet isiru fi kmamar bi ftit li xejn ventilazzjoni. Persuna oħra kitbet li mhux ġust li l-istudenti jibqgħu fl-inċertezza bl-istress fuq l-istudenti kull ma jmur dejjem jiżdied u appella biex l-istudenti jkunu mejjuna u mhux imxekkla. Wieħed qal li jinsab inkwetat bis-sitwazzjoni u jixtieq li mhux biss l-eżamijiet ikunu online imma anki l-lezzjonijiet u qal li l-ammont ta' każijiet li qed naraw f'pajjiżna huwa tal-biża' u jeħtieġ li tittieħed deċiżjoni. Oħrajn appellaw għal kawtela u biex jirrenja s-sens komun fejn qalu kif jannar tas-sena li għaddiet il-każijiet kienu anqas u l-eżamijiet saru online u dis-sena hawn aktar każijiet u l-eżamijiet se jsiru fuq il-karta. Fl-aħħar sigħat il-KSU saħaq li numru kbir ta' studenti li bħalissa jinsabu fi kwarantina obbligatorja u biżżieda konsistenti fil-każijiet bla dubju din il-kwistjoni se tibqa' tippersisti fil-perjodu tal-eżamijiet u ma qalu li għadhom bla tweġiba dwar kif se jsiru l-eżamijiet fl-università. Kienu qatt ta' qdiet li fl-aħħar sigħat ukoll esprimew it-tħassib tagħhom dwar din is-sitwazzjoni b'appell biex dawk li jieħdu ħsieb jimxu b'kawtela b'interess lejn saħħet l-għalliema u saħħet l-istudenti.